Halleluja! Gloria lilek Mulej Qaddis. Kulħadd jgħid warajja. Din hija l-kelma tal-Mulej. Hija kelma ħajja, kelma qaddisa, kelma mirakoluża, kelma sopranaturali. Kellimni Mulej mill-kelma qaddisa tiegħek. Il-kelma tiegħek hija l-verità għax inti ma tikdibx Mulej Qaddis. Jien niddikjara li jien għandi dak kollu li l-Bibja tgħid li jien għandi. Jien kapaċi għal dak li l-Bibja tgħid li jien kapaċi u jienu dak li l-Bibja tgħid li jienu. Ħanirġi bil-kelma tiegħek u għadd iktar, ma nkun isess iktar bil-qawwa tal-Ispiritu Santu li taħdem fija f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. Amen. Gloria lil Mulej. Halleluja. Mela, dan huwa t-tielet messaġġ fuq ix-xewk. Ġifieri jekk tħoss tingiża, dak tfisser għax ix-xewk. Qed nitkellmu fuq ix-xewk. Halleluja. Eżatt, ħa nitkellmu fuq ix-xewka ta' Pawlu imma wkoll fuq ix-xewka tiegħek. Mhux ta' Pawlu biss, għax kulħadd jipixi jitkellem fuq ix-xewka ta' Pawlu, issa llum ħankellmu fuq ix-xewka tiegħek ukoll. Tajjeb hekk mhux fair dejjem nitkellmu ta' Pawlu miskin. Sewa, morru fit-tieni Korintin kapitlu 12. Nirringrazzjak Spiritu Santu li inti tmexxini, tilluminani u Mulej Qaddis tatina l-kol kemm aħna r-revelazzjoni tal-kelma qaddisa tiegħek. Halleluja, u inti tirċivi glorja u nur ta' din il-kelma u bil-gmessa l-kelma qaddisa tiegħek inti tfejja l-qlub, tfejja il-mart, teħles il-dawk li huma oppressati u tagħti dawl lil dawk li huma fid-dlam għall-glorja tiegħek missier f'isem Ġesu Kristu. Ħanejdilkom, mela kemm minnkom ma smajtux part 1 u part 2 ta' xewka ta' Pawlu. Ma smajtux part 1, part 2. All right. Mela ħanibdew mill-basics, dan huwa dal-aħħar tkellimna ħafna fuq il-fejqan fiżiku, ħanejd ċertu statements isimgħuni sewwa. Kulħadd jgħid warajja dan l-statement assolut veriteru. Alla huwa fejqan. Alla in-natura tiegħu tfejjaq. M'għandu l-ebda parti min-natura tiegħu li tmardek. Tajjeb, jiġifieri Alla bħalma bl-Ingliż ngħid his very nature is healing. In-natura tiegħu stessa Alla, jiġifieri fil-preżenza tal-Alla inti mhux ħadd imrad, fil-preżenza tal-Alla inti ħadd fiq. Sewwa, il-natura tal-Alla innifisha hija fejqan u kull ma jagħmel Alla dejjem ifejjaq. Halleluja. Qed ngħid dan, peress li qed nitkellmu għamilna sensiela ta' tagħlim fuq il-fejqan u din hija waħda minnhom. Peress li aħna dħlajna f'kultura bħal ħafna pajjiżi u ħafna popli li ħafna drabi waħlu f'Alla li mardek, Alla ma jmarrat lil ħadd. Laqqas Kristu ma jmardek, just in case, meta tifridhom f'moħħok forsi dejt imma forsi l-missier jibgħat il-mart, imbagħad Ġesu jfejjaq. Kieku Ġesu u Alla qegħdin f'konflitt jaħdmu kontra xi. Sewwa, nfakkarkom il-basics li Kristu huwa r-riflessjoni eżatta u perfetta tan-natura tal-Alla. U Kristu huwa l-espressjoni eżatta ta' min huwa Alla. Alleluja. Għalhekk eżiż aħwa il-missjoni tiegħi u tiegħek hija li nsiru nafu lil Mulej u dejjem nersqu lejh, ix-xenna li tersaq dejjem lejh. Waħda mit-talb tiegħek huwa Mulej għejni ħansir nafek aktar kull jum. Kull jum. Taf kemm taf tista' tkun taf ħafna fuq il-Mulej u ma tkunx taf lil Mulej. Sewwa, min isegwi l-programm tiegħi jaf ħafna lil Gordon, imma mhux bil-fors jaf lil Gordon. Kapix? Jiġifieri mela hemm differenza bejn jkollok għarfien fuq Alla u jkollok l-arfin ta' Alla. Amen? Issa, ħanitkellmu llum it-tielet messaġġ tagħna fuq din il-lezzjoni fuq ix-xewka ta' Pawlu. Din believe it or not hija diskussjoni li hija kontroversjali f'ċertu kampijiet. Ar-raġuni hija li ċertu kampijiet Kristjani jgħidu li hija marda. Li hija marda. U jwaħħlu falla li Alla bat din il-marda lil Pawlu l-Apostlu. Imma
Għal dawk li telfu l-ewwel tieni lezzjoni tistgħu tarawhom fuq il-YouTube. Din hija t-tielet waħda. Ħanibdew mit-tieni Korintin kapitlu 12. Morru hemmhekk. Alleluja. Tieni Korintin 12. Glorja lilek Ġesu. Ħanibda naqra minn vers 1. Ma rridkomx ma tkunux tafu, l-ewwel Korintin. Tieni Korintin. Ikolli niftaħar tassew, ġifieri li kolli niftaħar tassew li xejn mhu se jiswili, imma niġi għal viżjonijiet u revelazzjonijiet tal-mulej. Naf wieħed jemmen fi Kristu li 14 sena ilu kien meħud sa-tielet sema. Jekkux fil-ġisem, jew mingħajr il-ġisem, ġifieri jekkux fil-ġisem, jew biss fl-ispirtu, ġifieri, jien ma nafx. Dan Alla jafu, u naf li dan il-bniedem kien meħud fil-ġenna, jekkux fil-ġisem jew mingħajr il-ġisem, jien ma nafx, ġifieri isimgħuha tant kienet reali din l-esperjenza tal-Apostlu Pawlu li ma setax jaraf jekk kienx li hu marx fil-ġenna bil-ġisem kollox jew biss ġi maħtuf fl-ispirtu. Daqshekk kienet reali. U sama jingħad ħwejjeġ li ma jitfissrux bil-kliem u li ebda bniedem ma jista' jgħidhom 10 affarijiet li ma tistax tiddiskrivihom bi kliem normali. U b'dan it-tip ta' bniedem li kellu din il-viżjoni u dawn ir-revelazzjonijiet, b'dan it-tip ta' bniedem niftaħar jien, imma bija nnifsi Pawlu naturali ma niftaħarx. Ħlif dak li huwa dajjef fija bid-djufija tiegħi. Għax kieku rrid niftaħar ma nkunx qed nitbellaħ. Jew ma nkunx qed nikdeb, ma nkunx qed nivvinta, ġifieri jekk għandi biex niftaħar, verament għandi biex niftaħar. Għax inkun qed ngħid is-sewwa, inkun qed ngħidilkom il-verità, ġifieri anke jekk jiena ħanejdilkom u nkun qed ngħid il-verità, xi wħud minnkom ħataħsbu li qed niftaħar għax qed ngħid il-verità. Imma inżomm ruħi lura biex ma jkunx hemm min jaħseb li jien xi ħaġa aktar minn dak li jilmaħ fija. Jew minn dak li jismani ngħid. U li ma mmurx nintefaħ bija nnifsi minħabba fil-kobor tar-revelazzjonijiet, kulħadd jgħid minħabba fil-kobor tar-revelazzjonijiet. Għal dawk li jitkolkom idea, Pawlu kiteb 3/4 tat-Testament il-ġdid biex ikollok daqsxejn idea ta' kemm revelazzjonijiet kellu. Pawlu tant kien revoluzzjonarju fit-talim li il-kunċett li Alla jammar fik qatt ma semgħuha. Ftakar aħna l-unika ħanida bl-Ingliżi, for lack of better terms, minħabba nuqqas ta' spjegazzjoni, il-bniedem fit-Testament il-qadim u l-bniedem illum sal-lum il-ġurnata sew jekkux Islam, sew jekkux Hindu, sew jekkux Buddizmu, sew jekkux Ludi, il-kunċett ta' Alla huma tnejn, ġifieri jien u Alla. Il-Kristjaneżmu mhux hekk, il-Kristjaneżmu jiena u Alla ħaġa waħda. Now, dan intkom ilkom tisimgħuh u llum taċċettawh. Imma li kieku jiena tulkom l-ewwel darba u l-ewwel darba li intom smajtuh bħalissa qomtu u tridu tagħtuni xi bażiġġu. Dak Kristu jippritka. It-tama tal-glorja, il-misteru tal-glorja li tantila nisimgħu fih hija di li Kristu issa jammar fik. Dan huwa ħsieb revoluzzjonarju. L-ewwel Korintin 6:17 jgħidlek li jiena u Kristu issa ħaġa waħda mhux tnej,
Għalhekk Pawlu jgħid Filippin kapitlu 1 vers 21 jgħid ħajti i Kristu. Dak il-kunċett ma kienx jeżisti fit-Testament il-Qadim qalbi. U ma jeżisti fl-ebda reliġjon oħra. Imma din hija r-revelazzjoni li kellu Pawlu, Righteousness, that we are the righteousness of God in Christ. Li aħna is-sewwa, il-kelma righteousness hija powerful bl-Ingliżi, bil-Malti sewwa. M'għandix istess imma meta tgħid li jiena I am the righteousness of Christ, min taħseb li int? I am the righteousness of Christ. I am the righteousness of God in Christ. Jiena sewwa talla fi Kristu. Mhux jiena sewwa malla ta' jew jiena qiegħed sew quddiem Alla, jiena sewwa talla fi Kristu. Jgħid tara righteousness talla titħares lejja. That's another level. Battu għadi, imma saġewna għamoħkom. I know. Ftakar Pawlu qal rajt affarijiet, smajt affarijiet imma nistax nispjegaħħomkom. Ir-revelazzjonijiet li narċivejt kif ħan nispjegajlkom? Li bil-fors li tkun klim spirituali ġej mis-sema u bil-mod li tifmu tkun in spirituali, għax il-pija ħa taħsibni imtektek. U fil-versa, inti tekta tkun inta xin mintix tifhem. Amazing, aħwa. Kemm minnkom tamnu li aħna tħallna livell ieħor. Aħna tħallna livell ieħor. Kristu kontinwament irid iġibek livell ieħor aħwa. Qed tifhmu? Halleluja. Li ma mmurx nintefaħ bija nnifsi li minħabba fil-kobor tar-revelazzjonijiet edit li xewka f'ġismi. Messaġġier tax-xitan. Mela l-messaġġier mhux talla, mhux mibgħut minn Alla, ġi mibgħut mix-xitan. Biex toqgħod tniggiżni ħalli ma nintefaħx. Ħanilkom xi ħaġa powerful trid. Spiritu Santu għejni. Kemm minnkom tħobb il-futbol, kemm minnkom tilagħbu l-futbol. Ġo Mark ela. Ela msini. Aħjar milli ngħid il-Elvis. Iktar faċli nagħmilha ma' Mark ma' Ġo Mark di. Ej, issa dħalt għalija, issa m'hemmx ma darbona tal-li tindaħħalx daqshekk malaj. Ismawni. Mela il-mixja kristjana, John Mark huwa l-bniedem tal-Alla. Jirrepreżenta lili, jirrepreżenta lilek, jirrepreżenta l-ġisem ta' Kristu l-Kristjaneżmu. John Mark, il-missjoni tiegħu fuq din id-dinja huwa li jkun dak kollu li Kristu jrid ikun. U jekk ikun hekk, il-kallijiet kollha ta' madwaru ħajrfizhom. Ix-xjeden kollha ta' madwaru ħajredhom. Bil-preżenza tiegħu biss, ta' mhux bżonn jagħmel ġej. Ftakar li huwa u Kristu ħaġa waħda. Mela John Mark miex il-qudiem ejn nagħmlu mod dak qudiem, brother. Sewwa ejni ħalli nagħmlu din id-demonstration tajba tajjeb. Dan huwa qudiem inti m'intix ħadmu lura sejjer qudiem sewwa. Mela ejja l-qudiem sejjer għall-mixja tiegħek sewwa u l-għadu mexxi ejja, mexxi. Mexxi ejja brother, għalhekk meċċi l-Elvis biġiġi. You see, kull organo fil-ġisem ta' Kristu għandu skop. Issa, li kieku għad nġildu jafx għandu jgħad, ma' memżon kun bijax. Imma nkella neħħil, imma mokkom hemm. Mela dan il-Kristjan u l-għadu dejjem irid waqfek. Botta brother. Sew, Pawlu xejt, jiena nross il-qudiem biex nilħaq dak li Kristu għandu għalija. Sewwa, halleluja, ejja, naqra rezistenza. Sewwa u l-għadu jrid waqfek. Issa, l-għadu jaf li għax int fi Kristu u ħajkollu jċedi. Għax bil-qawwa ta' Kristu indejjem terbaħlu. Għad tiġġieled il-bnied il-għadu fil-ġisem. Fi Kristu tirbaħlu dejjem, ir-rebħa dejjem tiegħek fi Kristu.
Imma l-għadu huwa makak. Mela John Mark, imbotta, John Mark, l-Kristjan, qed jagħmel reżistenza u jimbotta. L-għadu qed jitlef, kompli imbotta, bro. Sewwa qed jitlef. Imma l-għadu għandu tattika u għandu strateġija. Mela dan huwa b'saħħtu issa, tant huwa anointed fl-Ispirtu tal-Alla, li ovvjament jekk jiena ħan nipprova nwaqfu ma nistax inwaqfu. Ma nistax inwaqfu. Allora x'għamillu? Min flok jibaqfu jimbottaħ. Moħkomaw. Min flok issa la jiena ma nistax inwaqfek issa, mela ħan imbottak. Ibda ħseb li inti tajjeb, ibda ħseb li inti m'hemmx bħalek, ibda ħseb li inti tgħid kemm għandek rivelazzjonijiet u kemm inti bravu u ħadd ma jista' jifhmek u x'jagħmilli? U jidfak l-infih. Għaliex? Għax jekk ma jistax iwaqfek, issa jimlik bil-gburija. Issa jibda juża id-don tiegħek stess biex jikkundanna. L-għaddu, u jaf li l-għaddu ma jistax waqfek lilek. Ma issa x'jagħmel? Inefħek. U jekk inefħek, m'għandu bżonn jirreżistik. Għax Alla x'jagħmel jieqaf lil-gburi. U jekk jieqaflek Alla? Alla jieqaf il-gburi. Ħanajt spunt. Fimtu għadi? Poġġa my brother, thank you xbin. Isimawni aħwa. Id-don li Alla tak huwa dejjem biex jibni lill-Knisja, mhux biex ineffaħ lilek. Jekk inti Alla tak ħolma, viżjoni, kelma, inti ma tużajiex biex tidher ħelu int u lil ħadd ieħor tkissru. Ħantek eżempju. Mela, riċenti kellem storja f'River of Love li tiġri kull imkien ta' fej persuna li kellha ħolma marret tgħid il-persuna il-ħolm li qed kellha spiċċat kisret din il-persuna u l-familja tagħha. Sewwa u kisret familja, kisret relazzjoni tagħha ma' nies li kienu importanti fil-ħajja tagħha. Dak taf x'inhu issa? Xogħol diaboliku. Mhux xogħol tal-Alla. Number 1 għodu attenti min jiġi jgħidlek il-ħol. Number 2 għodu attenti lil min tmur tajdu l-ħol biex interpretaħħomkom. U number 3 prinċipju ġenerali. Meta Alla jtik ħolma, l-ewwel ma staqsija din kif tirrifletti lili. Għax jekk Alla huwa kontra l-gossip, għaliex ħajjiġi joqgħod jgħidlek x'għandu l-pastor. Jekk Alla huwa kontra l-gossip, għaliex ħajqgħod jgħidlek x'għandu Mario, jew x'għandha Marli, jew x'għandu Melki. Sena fi, mela Alla mhux kontra l-gossip. Ġifieri dak li huwa kontra tjagħmlu stess. U inti laqqas taf li għandek il-sunnara tax-xitan f'ħalqi u qed jiġbek. Għax l-ewwel ma setax waqfek bid-don, issa mela ħajużak kontra tiegħek, ħajnefħek. Kemm hija strateġija sottili, potenti. Odu attenti. Odu attenti. Halleluja. Mela. Ħankomplu. Għalhekk Pawlu ma rridx jiftaħar, mhux għax ma kienx id-don tiegħu ġenwin,
imma x'jaf li l-moment li jiftaħar jiġi fidej ix-xitan. Għax inti ma tistax tgħid li inti Kristjan u tgħix bil-gburija, bis-supervja. Li jkollok it-tentazzjoni, apprezzajt Mario jgħidillu. Kien hawn naħseb kollu. Mario, per esempio, il-ġimma perġa post fuq hawn, fuq il-fellowship. Għalfej l-għadu beda jfessfislu biex jgħir għal-ħuħtu. Ftakar ix-xitan x'għamel? Għal-Alla. Smajtu għadi? U x'għamel? Mario, grazzi Ġesu, Alla dejjem jagħmel hekk u kollha kemm minnkom. Sewa, minn flok ċeda dik it-tentazzjoni jispiċċa jgħir kontra ħutu. Sewa, għax għandhom ċertu doni u għax Alla jużhom ċertu mod. Ħ'awtorità disċern il-vuċi tad-demonju u ħ'awtorità fuqha f'isem Ġesu Kristu. U keċċa dik il-tip ta' żerrija li l-moment, ħanidilkom xi ħaġa, il-moment li inti issa il-qajta, issa inti carrier. Ħanidilkom xi ħaġa, Ġesu taħwa. Tgħidu li di x'għandha x'taqsam max-xewka ta' Pawlu. Kollox. Ix-xewka ta' Pawlu Alla qallu is-sitwazzjoni użaha biex inti tikber fil-grazzja. Is-sitwazzjoni mhux marda għax imkien ma jissemma mard. Imkien ma jissemma mard. Infatti m'hemm l-ebda konferma li di xi darba kienet marda. Issa, ħanamel naqas punt żgħir. Marat xi darba Pawlu, marat jew ma maratx. Laqas hija importanti, għax aħna nafu li Pawlu kien jaf iktar minni u minnek li Kristu ġar il-mar kollu tiegħu. U jekk xi darba kellu xi ħaġa li għadda minna, ma naħsibx qatt jirringrazzja l-Alla tal-marda, ħa awtorità fuqha, hemm min l-fejqan u għamel bħala ma nagħmlu aħna fi. Sewwa, ma qax jgħid għax bat li marda mal-issa. Ġifi dak il-ħmerijiet ma għamilhom żgur. Imma ħanilkom mela tliet ilu qomt fil-għodu. U l-mulej fakkarni fi-storja. L-Ispirtu verament, ħanejdikom ħaġa. U bowli ħanejda, l-Ispirtu Santu verament għed jitkellem bħalissa. Sa minn għandu widnej ħajisma, jekk irid jisma'. Mela xi tletiem ilhom, tletiem jew kienet għandkom qomt fil-għodu u f'daqqaħan kien fħomt jiena l-ewwel ħaġa ma nagħmel ngħid thank you Jesus, grazzi mulej, ringrazzjak mulej, kun infaħħar ismek. Dak il-kliem dibda joħroġ minn fommi. Rari ma ngħidx hekk, rari. Jekk ikolli minn 10 ijiem forsi xi waħda ninsa. Mbagħad u għara ftit ngħid għaddi ma ringrazzajx il-mulej, ħana ringrazzja l-mulej. Anyway, mela qomt u kif nirringrazzja l-mulej jiġini ħsieb u fakkarni. Meta xi 3 snin ilu, tiftakar meta kellna l-blood drive. Kellna l-blood drive River of Love. Grazzi Ġesu u kien hawn ħafna li ġew jagħtu d-demm għal min għandu bżonn id-demm. U niftakar kont qed nagħti id-demm jien u n-ners għamlet li elenku ta' mistoqsijiet. Tiftakru l-mistoqsijiet li għamlilkom. Speċjalment partikolari waħda li niftakar partikolari kienet li kienet għajkli inti kont ċertu postijiet, kont ċertu pajjiżi f'ċertu żmien, għax jiena kont għext barra Malta, ħafna sewwa postijiet l-Ingilterra u l-Amerika u dort l-Italja u r-Russja, morda f'ħafna postijiet, ovvjament għamilt żmien żvjaġġa bħala missjonarju, missionary evangelist. U għalkli inti kont daw il-postijiet, għalkli għal raġuni, għalkli għax min għex f'post partikolari għal ċertu snin, bej ċertu żmien u ċertu żmien, ma jistawx jagħtu d-demm, għattila għaliex jien. Għalkli għax f'dik il-belt u f'dak il-pajjiż kien hemm virus jimxi, jiġri, u min kienet jgħix hemm illum għandna skont ma nafx jossekkux il-World Health Organization, whatever, imma minn awtorità għandna li min kien jgħix f'dak il-raħal, f'dak il-pajjiż, f'dak iż-żmien stipulat, anke huwa healthy ma jistax jagħti demm. Għal-raġuni għax jemnu li hemm ċans li anke jekk ma maratx imma xorta tiġorri il-virus. Wow, jien ġo l-ispirtu tiegħi. Qed kemmi tajba di.
Et bħal meta bniedem xi ħadd jiġi fuq jgħid li pastor le smajta x'qalet jew x'qal jew x'qalu imma ma affettwatnix. Sirt carrier tal-virus. Qabli immedjatament ma manifestax il-virus il-marda ma ħarġitx. Imma mingħajr ma taf you're carrying the virus. Dak li huwa il-gossip, is-slender li tgħid u taqla fuq nies, il-virus li naf li kien hawn nies u jalla ma jkunx hawn iktar. Li jagħmluh dan ix-xogħol ġewwa River of Love. Li huwa wkoll dnub kondannabbli. Right? U min jagħmlu għandek tistaqsilek innifsek jekk intix Kristjan vera. Għax dan huwa xogħol tax-xitan. U ovvjament, peress li jiena ma nafx il-qalb, imma l-frott tista' tarblu. Il-qalb jara biss il-bniedem, imma l-frott iddixxernih. Min jagħmel dan ix-xogħol mhux Alle? Anke jekk jiġi fil-fellowship, anke jekk kien ordinat, f'kwalinkwe anke jekk kien ordinat apostlu, għalkemm m'hemmx ordinazzjoni tal-apostlu. Imma qed ngħidilkom ġifieri anke jekk ikollok l-ogħla karga. Titqgħod attent, qalbek trid tipproteġija. Qed tifhmuha? Allura Pawlu qed jgħid li jiena tant ġejt moti rivelazzjoni u tant kelli viżjonijiet u Pawlu jgħid li jiena ħdimt aktar mill-apostli kollha. Taf li jgħidha dak li l-Iskrittura? Pawlu jgħidha fl-ewwel Korintin kapitlu 11 fil-passaġġ ta' qabel. Jibda jgħid Pawlu kif tant mexa sew, tant bata, tant sofra għall-knejjes u għall-knisja partikolari tal-Korintin, għalina mis nittrattajtkom kif trattawkom mill-apostli folozz. Għax hekk forsi kontu tilqawni. Imma minn flok trattajtuni, per eżempju, għax jien għamilt magħkom, għax jien kont missirkom spirituali, minn flok trattajtuni hekk. Anzi, għal il-kontra sibt. Mbagħad għal ħallini ħankun daqsxejn jiblaħ magħkom, ippermettuli għax issa la ġejta li ħajkolli ngħidilkom għalilhom prattikament. Għandi tafu xiex niftaħar għallhom. Għandi ruxmata viżjonijiet u revelazzjonijiet li l-ebda f'postlu ma jista' jikklejmja. U ħanilkom xi ħaġa. L-ebda pastor ma jista' jikklejmja. L-ebda apostlu tal-lum ma jista' jikklejmja. L-ebda profeta li jiena naf jew qatt smajt bih ma jista' jikklejmja. Ar-raġuni hija, number one, Pawlu kien dak li aħna ngħidulu fit-teoloġija u fl-istudji bibliċi l-apostlu transitorju bejn it-tnax, mhux l-unika wieħed għax hemm oħrajn. Imma dak li wieħed mid-transitu għax kiteb l-Iskrittura li huwa li kellu diġà uffiċċju uniku għalih. Ra lill-Kristu sewwa u kellu tibdila radikali l-mirakli u l-ġibiet li kellu Pawlu. Sewwa u l-opri u l-knejjes li Alla taħ il-grazzja biex jiftaħ għaddihom kollha lill-apostli. Allura meta intom tisimgħu xi well-meaning ministru tal-Vanġelu suppost u jiġi jgħidilkom li jiena Alla bat li xewka, number one għajlu FM sieħbi, number one mhux Alla batilek. U number two, biex forsi inti tkun kandidat biex tirġivi xi xewka, inti rċivejt xi ruxmata revelazzjonijiet u xi ruxmata viżjonijiet, tant huma kbar li inti batulek xewka jew xitan batlek xewka li mod mhux titkabbar. Allura kważi jifraħ biha għax Pawlu qal mela naċċetta din ix-xewka b'din il-kosmas u nagħti grazzja lill-mulej. Nirringrazzja l-mulej. Ħanaqrawha. Qed tifhmu ġifieri di importanti għax ċertu denominazzjonijiet li ma jagħmlux fil-qawwa talla fil-mirakli fid-dona tal-Ispirtu Santu, għejnu li din hija Pawlu kellu xewka mill-mulej. U tiġi taraw li mhix mill-mulej. Amen? Imma dak li jagħmel l-għadu kontra tiegħek, Alla dejjem idawru għal-ġid. U għal-ġid tiegħek il-Bibja tgħidlek. Għal-ġid tiegħek idawru, imma mhux il-marda hija għal-ġid tiegħek. Mhux il-marda hija għal-ġid tiegħek. Li inti forsi tgħaddi minn sitwazzjoni u inti l-mulej ġibek f'sensik dak il-ħin. U jgħidlek, jew inti bejnek u bejn ruħek, jien ħanitgħallem minna di, jien nikber minna, di nirmatura minna. Sewwa, ħalli l-grazzja talla taħdem fik. Isimgħuni ħanerġa' ngħidha b'repetejta, daħseb di ħanejda t-tielet darba fit-tielet lezzjoni. L-ebda post fil-Bibja, l-Testament il-Qadim u l-Aqqa Ġdid, qatt ma naraw il-Alla jgħid lil xi ħadd marit ħantik il-grazzja biex iġġordin il-marda. Qatt. L-Iskrittura sew Testament Qadim u sew Testament Ġdid, l-Iskrittura dejjem tindika u turi bl-aktar mod ċar, il-grazzja tiġi fejn hemm id-djufija.
Għaliex, għax il-grazzja tfisser il-qawwa soprannaturali tal-Alla li tajnek tagħmel dak li inti fis-saħħa tiegħek m'intix kapaċi tagħmel. Dik tfisser grazzja. Amen, halleluja. Ħankompli naqraw. U li ma mmurx nintefaħ bija nnifsi minħabba l-kobor ta' revelazzjonijiet edit li xewka f'ġismi, messaġġier ta' Satana biex toqgħod niggiżni ħalli ma nintefaħx. Issa di bil-Malti ċertu klim jaħasra ma tantx daqshekk jinftiem. Bl-Ingliż jgħidlek to buffet me, mhux buffet fil-każ imorru ħadd. Buffet, taf xi tfisser buffet? Hemm miktub bl-Ingliż, hawn minn għandkom il-Bibja bl-Ingliż sejt buffet fil-Bibja tiegħek? Buffet. Brother Noel, hello, let me buffet you a bit. You want a buffet? Ara ġej. Inti tħomm il-buffet. Tiniggiżni. Sewwa. Kif? Eżatt, iddejqek, titturmentak, bravu. Il-kelma buffet hija xi ħaġa kara. Da miexi, imxi hija normali, isek sejri normali. Eżatt, mhux letteralment qed jagħmillu hekk. Buffet jiġifieri blow after blow, daqqa wara daqqa. Tifhem li inti tiddejjaq, jirritak, li jispiċċa jillimitak, fistrina, ma nistax pereżempju jinnaf. Li inti bord post, jinnaf, mhux hekk, ħantikom eżempju żgħir, li hemm ħafna storbju, hemm ħafna sħana, hemm ħafna ħmieġ, mhux dik, hemm m'għandix qasam. U inti tant tkun imdejq li isek ix-xogħol tiegħek ma tistax tagħmlu, issa qar minn hekk, hawnhekk għandna involut demonju. U d-demonju kienet jagħmel xi ħaġa lil Pawlu, però mhux qabadlu xi xewka, tal-wartu baħħali l hekk. Jew kellha waħda hawnhekk, ara għandek żewġ xewki. Qed tifhmu? Ġifieri ma għamellux hekk id-demonju. Ġifieri d-demonju beda, he was buffeting, irritating him, annoying him. Sewwa trying to limit him, jipprova jillimitah. Sewwa ħalli x-xogħol ta' Pawlu ma jseħħx. Għaliex? Għax il-Vanġelu li Pawlu pridka tant kien revoluzzjonarju, tafx beda jagħmilhom lill-Kristjani minn zero iġibhom hero. U x-xitan ma ġbitux. Għax inti minn zero li inti aħna dejjem tallimna x'inti dudu tal-art. U mbagħad ġie Gordon John Marshall għalhekk inti you're the righteousness of Christ. Nippreferi dal-messaġġ. Mhux veru? Imma mhux Gordon John Marshall il-messaġġ huwa ta' Kristu. Il-messaġġ huwa l-Vanġelu ta' Pawlu. Sewwa meta inti għandek ruxmata messaġġieri u messaġġiera li dejjem jgħidulek għax inti midneb, għax inti minti tajba xejn, għax inti dudu u għax inti ħmiex tal-art. U inti dejjem. Ħinna lija bambin. U mbagħad inti tisma' l-Gordon John Marshall. U tgħidlek, brother, inti maħsul bid-dem ta' Kristu, taf li Kristu mit għalik, anzi llum jgħixġa fik, u għamlek werrit miegħu wassaltna, halleluja, u inti glorja l-mulej. Qed tifhem? Ara meta tilkom inti dudu ħadd ma ċabċab. Qed tifhmu? Kulħadd ħa pjaċir jisma' li jien issa maħsub bi Kristu, bid-dem ta' Kristu. Li jien isma' miktub fil-ktib tal-ħajja. Li jien issa I am the righteousness of God in Christ Jesus. Nista' npoġġi fil-preżenza tagħha mingħajr ma nħossni ħażin, mingħajr ma nħossni inqas minnu, mingħajr ma nħossni midneb għax jien issa l-natura tagħha fija, halleluja. Dan il-messaġġ x'beda jagħmel? Beda jolli ruxma ta' Kristjani. Beda jolli in-nies, il-poplu, jolljon fil-pożizzjoni li minna kienu waqgħu. Imħabbadnu. Waqgħu mill-glorja. Qed tifhmu aħwa? Allura Pawlu intom tafu li f'kull belt, jekk mhux f'kull belt 99% tal-bliet li mar minnhom li kien ippersegwetat Pawlu. Illum nemmen fl-istorja ta' 2000 sena Kristjaneżmu nemmen li Malta hija mmarkata speċjali ħafna iktar minn pajjiżi oħra mid-dinja kollha. U waħda mir-raġunijiet hija għax kienet l-unika belt li nista' niftakar fiha jien li laqat il-Vanġelu u laqat il-messaġġier tal-Alla il-Pawlu.
Għax Malta, meta ġi Pawlu ma perspekwatawx il-Pawlu, laqatu. Tatu dar, għal-kem kien ħabs. Imma lew, ma tatu l-ikel, libsitu u laqawh. U Pawlu tant iċċassab din it-tip ta' ospitalità għal in-nies ta' dawn l-art l-estrina huma ospitabli. U għal grazzja tal-Alla. Din il-grazzja baqgħet 2000 sena wara. Għassalhom il-ġurnata ħafna jgħidu meta niġi Malta kemm inħossni mill-qoħ. Dik hija barka speċjali li marka pajjiżna pija, halleluja. Grazzi Ġesu. Halleluja. Amen aħwa. Isimgħu, ħankompli. Fuq hekk tliet darbiet tlabt il-mulej biex jitbijat minni. Iżda hu weġibni biżejjed għalik il-grazzja tiegħi. Imkien ma naraw il-xi ħadd jitlob għall-Mart biex ifiq u walla jgħidlu biżejjed il-grazzja tiegħek. Biżejjed xiġifieri. Xi tfisser? Jiena marit xi tfisser biżejjed il-grazzja tiegħek? X'għandi nagħmel ġifieri issa? Din apparti li tagħmel violation serja anka tal-common sense, imma tagħmel violation serja tal-messaġġ tal-Vanġelu li ħafna ma semgħux. Għax wieħed mill-messaġġi mhux messaġġ ieħor, laqqas huwa messaġġ sekondarju, il-Vanġelu sħiħ u fejqan. Maħfra tad-dubiet. Fejqan mill-Mart. Mirakli, soprannaturali, doni tal-Ispiritu. Din mhux ħaġa sekondarja, din hija inkluża il-Vanġelu tas-Saltna, il-Vanġelu tal-Grazzja, il-Vanġelu tal-Qudusija, il-Vanġelu tal-Indima. Dawn huma kollha l-istess Vanġelu. U għandna ħafna messaġġiera llum fid-dinja li jippritkaw biċċa Vanġelu. U jekk imbagħad tiġi biex temmen verament xtejt l-Iskrittura, ngħidlek li qegħdin fil-periklu qudiem Alla. Għax iskrittura taj li min ma jipritkax dan il-Vanġelu jiġi misħut. Mela ara xi pritka Pawlu li għażiż ħabib qabel ma tiftaħ ħalqek u tmur tferrex il-valenu. Kapiex aħwa? Meta ftit ilu grupp ta' nies msejkna ħanidilhom, ġew għamlu tex kien ferxu valenu kontra Gordon Ġommanxe u kontra Riverovlov li minn grupp suppost jissejjaħ Kristjan. Number 1 minnu ta' Kristu daw l-affarijiet laqqas jaddulu mill-kuruturi ta' moħħu. U li kieku vera enta l-affarijiet tiegħek kun ma jalla l-mulejta jagħti grazzja u jagħti revelazzjoni lil dawk li kienu msieken taħt dak it-tip ta' talim, għax msieken tgħidilhom. Għalmenu jmorru jaqblu naqra l-kelma. L-Iskrittura tgħidlek il-Pawlu x'messaġġ pritka. Pawlu qatt ma pritka il-fejqan għadda. Dik hija teorija u talim ta' xjaten. Pawlu qatt ma pritka li inti li Alla madu xi fejjaq, li d-doni tal-Ispiritu Santu spiċċaw, li titkellem bil-lingwi huwa tad-demonju, Pawlu qatt ma pritka da. U meta jippritka da, u mbagħad jipponta subaħ lejna jew nies bħalna, inti povru. U laqqas irid inkun xara f'ġismek fil-jum tal-ġudizzju. U għal dawk li jaħsbu li m'għandniex ġudizzju, l-Iskrittura titkellem fuq żewġ ġudizzji. Number 1 hemm il-ġudizzju tat tron l-abjad li jekk tmur qudiemu m'għandekx tama ta' salvazzjoni. U mbagħad hemm il-ġudizzju tat tron ta' Kristu li jgħidulu l-bima Judgment Seat of Christ fejn il-Knisja ħad tiġi ġudikata u l-Knisja mhix ħad tiġi ġudikata fuq id-dnub, il-Knisja ħad tiġi ġudikata kemm verament imxew malla u bdew is-sejħa tal-Alla. U jekk inti għatta attakka l-ħuk, jew l-oħtok, jew il-pastor, jew l-apostlu, jew il-profeta, għatta attakkom personalment. U tattent, għax naqsu lek ħafna l-punti. U tattent. Sewa, ħankomplu. Mela, fuq hekk tliet darbiet tlabt lil-mulej biex din ix-xewka tad-demonju titbijat minni. Iżda huwa ġibni biżejjed għalija l-grazzja tiegħek Pawlu. Għax il-qawwa tiegħi tidher l-aqwa tagħha fejn hemm id-dajjef. Se naftit x'in il-grazzja mela? X'in il-grazzja mela?
il-qawwa. Il-grazzja tiegħi tidher fejn xiex il-qawwa. Mela, Ġesu qallu hekk, Kristu qallu hekk. Qallu biżejjed għalik il-grazzja tiegħi Pawlu. Għax il-qawwa smajta tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dajjef mhux fejn hemm il-mart. Fejn hemm id-dajjef. Inti meta tħossok dajjef, x'titolbu l-mulej? Tieni s-saħħa mulej. Tieni l-qawwa mulej. U jekk tkun dajjef u jgħidlek irċievi. Imma jekk inti tgħidlu mulej jiena marit, tieni l-qawwa. Jgħidlek għalfej. Jgħidlek inti il-fejqan ma l-ewwel. Inti mhux qawwa għandek bżonn il-fejqan hemm bżonn sa. Sewwa. Inti jekk tgħidlu mulej qiegħed fid-dlam, tieni d-dawl. Jgħidlek ħantik sandwich bil-butiru bil-perżun. X'inhi? I'm sorry, Lord, mhux ġuħet, lek ta' dawl. Mhux kont in-need il-provizjoni. X'għandu x'jaqsam il-grazzja mal-fejqan. Il-grazzja tingħata lil min huwa dajjef. Il-fejqan tingħata lil min hu marit. Is-salvazzjoni tingħata lil min huwa mitluf. Il-maghfra tingħata lil min huwa midneb. Is it very complicated this? Not at all, is it very? Hallelujah. Mela bil-qalb kollha nitaxxa bil-mart tiegħi. Le mhux hekk qal. Smajtu x'qal? Bil-qalb kollha mela nitaxxa bid-debbulezzi bid-djufija tiegħi. Fit-tajjir. Meta jiena ikun hemm xi gazzetta jew xi ħadd xi proxmu miskin joqgħod jgħajjarni fuq il-Facebook. And those who do that, most probably you are not in God's book. Sewwa, meta x'irid nitolbu jien l-Alla mulej fejjaqni? Lord, son, I think you are confusing prayers. Lord, tieni grazzja. Tieni grazzja, x'inhi rrid nellibadi. Għax jekk ħanemxi fil-ġisem, jew ħa nagħmel bħalu. Jew kellha nagħmel qar. Allura jrid kollok grazzja, tirċivi grazzja biex inti dik id-djufija li qed tħoss issa dak l-attakk li qed jiġi kontra tiegħek. Sewwa, telbu. U għalhekk il-Kristjan jitlob għal min jippersekwitah. Mela bil-qalb kollha mela nitaxxa bid-debbulizzi tiegħi li huma daw id-debbulizzi huma tajjir. Mela x'kienet kollu Pawlu qabel? Tajjir. Min jaf, kemm akkużaħ fals, mor għattini konten kamil 12. Akkużi folots kontra Pawlu waħda. Jekk inti xi darba kellek xi akkużi folots, you're in good company. Meta xi ħadd tajrek, dak li huwa lest għalik bħala Kristjan. Bilaks, ġiri għaddejtu minn momenti fej ma għandkomx biżejjed u tara minn fej ġej ċertu provizjoni. Sa Pawlu jgħidilna fil-ktib ta' Filippin fejn jiena kapaċi ngħaddi bl-abbundanza u kapaċi ngħaddi bil-aks. Imma nippreferi l-abbundanza. Imma meta nkun fil-aks, mhux ħanoqgħod nikpi il-grazzi tal-mulej tgħinni. Bil-persekuzzjoni. Issa ismaħħa, għaliex Ġesu qallu hekk lil Pawlu? Għax iskrittura tajt, Pawlu Ġesu qal u wiegħed, pereżempju, għal kull min jimxi fi Kristu Ġesu ikun ippersekwitat. Fil-ktib ta' Mark kapitlu 10, Ġesu jgħid bl-aktar mod ċar, jgħid li kull min telaq kollox għalija u għal-Vanġelu, ħajkun nimrodlu minn din l-art dak kollu li ħalla waraja mid-dar boħra imma magħha il-persekuzzjoni. Mela Pawlu meta qallu mulej neħħi l-persekuzzjoni qallu Pawlu. X'inti titlobni Pawlu? Issa jiena nista' neħħilek dak li jiena wettek li ħajkollok. Jiena wettek li ħajkollok il-persekuzzjoni. Imma tista' titlobni li fil-persekuzzjoni tkun b'saħħtek.
Qed tifhmuha? Jekk inti titgħallem bil-grazzja t'Alla, iddawwar it-tajjir, l-akkużi folot u l-persekuzzjoni bil-grazzja t'Alla, inti tiġi promoted fis-saltna t'Alla. Għax imbagħad Alla jagħmel xempju bik. Għalhekk ibqa' sod, ibqa' fidil, dak kollu li tgħaddi minnu huwa temporanju. Il-glorja ġejja. Imma dak li għaddej minnu ħendi li jaħtajjeb. Halleluja. Grazzi Ġesu. Tħallix li x-xitan issa li ma rnexxilux iwaqfek jispiċċa u stess jimbuttak. Halleluja. Bit-tajjir, bil-aks, bil-persekuzzjoni, bid-dwejjaq. X'ma jkellux dwejjaq? Nies li taħajtu għalihom, nies li kien magħhom, il-Bibja tgħidlek anke kien jiġu pratikament fi kliemi, mur aqra t-tieni Korinti 11. Jien nilqa' nies fid-dar tiegħi minn filosofija kien jgħidilha. Isma' l-istess li għamlu l-Kristu. U l-istess li għamlu l-Kristu ħadaddi minnu wien. Imma xi tagħmel? Tittaddiħ bħalma ddeħ Kristu. Biex imbagħad inti tirċievi l-kuruna tal-glorja. Mhux faċli, però bil-grazzja u l-qawwa t'Alla possibbli. Halleluja. Bidwejja minħabba Kristu. Da kollu jiena lajtu minħabba Kristu. Għax meta nkun dajjef, inkun qawwi. Id-djufija tiegħi daret permezz tal-grazzja t'Alla għal-qawwa għalija. Halleluja, glorja għal Ġesu. Issa, darba l-oħra għettilkom li dawn l-iskritturi ftakru li Pawlu kien Grek, kien jitkellem bil-Grek, imma kien ludi. Kellu kunċett u mentalità ludija. Sewa kien jaf il-Messija, kien jaf it-tixbiħat kollha tal-Messija. Allura hawnhekk fejn għandna issa l-espressjoni fejn ġiet motija xewka, min fejn ġaba din l-espressjoni Pawlu? Min inventa? Min fejn ġaba? Ġaba mill-kodba Lut. Ġaba mill-Tora u ġaba mill-profeti. Ħamorru fil-Bibja, morru lura fil-Bibja xi passaġġi, ħanarawhom flimkien. Morru fil-ktib ta' Eżekjel. Eżekjel. Qed titgħallmu xi ħaġa ħwa? Tieħdu pjaċir. Grazzi Ġesu. Eżekjel 28. 28. Vers 20. Verse 24. Ma jkunx hemm aktar għall-Iżrael la xewk li jniġġes u anqas li jweġġa' minn fost il-ġirien li kienu joboduhom u jkunu jafu li jien is-sit il-mulej. Alla tgħid li fost Iżrael u madwar Iżrael ma jkunx hemm iktar xewk li jniġġishom. Għaliex? Għax ħajneħħi xewk minn mal-art? Għax ħajneħħi mill-ledewwa minn madwarhom biex ma jibqgħux jirritawhom, jirpersekwitawhom, jattakkawhom, jaksuhom. Ħajneħħihom. Dak tfisser dik. Fil-ktib ta' Ġoswe 23, Joshua. Halleluja. Ġoswe kapitlu 23, vers, grazzi Ġesu, 13. Kunu għafu l-mulej Alla ta'kom ma jibqax aktar ikkeċċi dawn il-ġnus minn qudiemkom u jkunu għalikom xibka u tfixkil frosta għal-ġembejkom u xewk fajnejkom. Sakemm jaqirdukom minn taħt din l-art tajba li ta'kom il-mulej Alla ta'kom. X'qallhom il-mulej?
Għal min qed jirreferi? Qed jirreferi għal xi pjanta tax-xewk? Għall-edewwa tiegħu, għall-edewwa ta' Iżrael. Infatti għallhom għax intom ma bdejtunix, daw ħanħallihomkom. Imma meta tobduni, bħalma tgħidlek fil-Proverbju kapitlu 16, il-bniedem talla li joġob il-lalla, anka lill-edewwa tiegħu ta' madwar jagħmilhom fil-paċi miegħu. U għalhekk tgħidlek il-Bibja Salamun jekk minn serbal Salamun għandu jkun Salamun iva, it-tifel ta' David. Il-Bibja tgħidlek fi żmien tar-renju tiegħu, l-edewwa kollu tiegħu tagħhom madwaru kienu kollha fil-paċi miegħu. Kien xi ħaġa eċċezzjoni għall-Iżrael meta kellek renju wara renju dejjem fit-trabil, dak iż-żmien tar-renju ta' Salamun kien hemm il-paċi. L-edewwa ma ħalluhom fil-paċi, għax Alla profetizza li hekk ħajkun. Sewwa, u dawn l-edewwa Alla jsejħilhom bħal xejdulhom hekk eżempji. Aħna llum bil-Malti wkoll ngħidu għax il-kuxjenza tniggiżni, għandek fisser x'għandek xewka. Ma jfissirx hekk, inti ma tkunx toħodha letterali fil-kelma, tfisser xi ħaġa oħra. Dawn huma bħal idjomi Lut, Hebrew, idioms. Jekk inti tara fi ktieb tan-numri, pereżempju, morru fi ktieb tan-numri. Halleluja. Jekk hawn xi ħadd ma jaħseb li Alla ma jimportax in-numri, tant jimportax li semma ktieb għalihom. 33 vers 55. 55. Ħantikom eżempju ta' xewka li ħafna minnkom ġieli tgħaddu minnha. Ġieli l-mulej jgħidlek pereżempju għamel hekk u hekk. Ħalli tirnexxi f'xi ħaġa. U int ma tobdihx tagħmel ta' rasek. U tant inqalalek trabil, tant inqalalek pandemonju, tant inqalalek tgħid il-mamma mija f'x'infern dħalt, jew f'x'battalja dħalt, taf għaliex dak? Għax il-mulej kellu pjana aħjar għalik. Minti fid-diżubbidjenza tiegħek bħalma għamel Iżrael, inti stess ġibt lilek innifsek bħal priża għall-għadu. Għax inti fil-pjan ta' obbedjenza tal-Alla m'hemmx dawn l-affarijiet hemm ta' persekuzzjoni għall-Vanġelu. Sewwa għax inti jekk tagħmel is-sewwa ħajmin ħasim persekwitak u jgħid xorta waħda kontra tiegħek. Imma ċertu affarijiet jistgħu jkunu evitati jekk tabdil il-mulej. ċertu affarijiet jistgħu jiġu evitati. Sewwa, alleluja. Vers, mela, 55, vers 55. 55. Kapitlu 33 ta' Numri, vers 55. Jekk intom ma tkeċċux in-nies li jagħmlu fl-art minn qudiemkom, dawk li intom tħallu minnhom ikulkom bħal xewk f'għajnejkom. Li mniġġes li niggiża f'ġembkom u jkunu edewwa tagħkom fl-art li intom tagħmlu fiha. Meta għallhom erdu l-kulħadd minn dik l-art ħalli tgħixu fil-paċi. Ma erdux kollox u erdu l-kulħadd. Ħallew ħafna affarijiet li Alla għallhom biex erdu. Sewwa mela Alla kellu pjan fejn l-art imwiegħda jkunu fil-paċi, fil-għena. Sewwa ma bdewx il-Alla. U ħafna drabi il-Kristjani jagħmel hekk ukoll. Inti taħseb li għandek idea aħjar, tagħmel ta' rasek, u mbagħad tgħid il-lallu minn xi xed ngħaddi, il-lallu x'inqalali. Imma dak għax inti ma bdejtx il-mulej f'ċertu affarijiet. Issa, jekk inti tippridka l-Vanġelu u tgħix għall-mulej ħajkollok il-persekuzzjoni, imma hemmhekk ikollok il-grazzja tal-Alla u telliba. Qed tifhmu aħwa? Halleluja. Fil-ktieb ta' Judges imħalfin, kapitlu 2, issa xi tgħid l-Iskrittura fit-2 Korintin kapitlu 13 vers 2. F'Mattew kapitlu 18 vers 15 sa 17 tgħidlek li kull ħaġa tiġi konfermata fuq 2 jew 3 xhieda. Tajtomkom. Daw ix-xhieda kollha tajkomkom. Amen aħwa. Ġoswe kapitlu 2. Sorry, mħalfin. Kapitlu 2. Araw xi tajt. Ħanibda me vers 1, ħa. U l-anġu tal-mulej tala minn Gilgal għal Bokim u qal,
jien tellajtkom mill-Eġittu u wassalkom fl-art li kont wieqed lil missijietkom wet. Ma tħassar qatt il-patt li għamilt magħkom. U intom min naħa tagħkom ma tagħmlu ebda patt ma' nies ta' din l-art li għandkom tkissru l-art tal tagħhom. Ħanejdlek ta' minn lat naturali mhux faċli taqbod u tagħmel dawn l-affarijiet, immaġina inti, ma nafx kien nistgħux nimmaġinaw aħna llum ngħixu fi Kristu, dawk li għadhom qed jgħixu taħt il-liġi, sewwa li inti tidħol f'belt, immaġina inti tidħol f'belt, ħadd tmur toqgħod hemm u tmur tkisser l-istatwi kollha ta' dik l-art. Inti qabli tixtieq tobdi ħilla, ma mulej, żgur inti tgħidli biex nagħmel hekk. Hawnhekk ħanaqlu rux ma tankwita għal xejn. U ħallihom l-istatwi u għalajlek jiena m'għedlekx biex taqridhom. Fit-Testament il-ġdid, mhux qed ngħidlekkom fit-Testament il-ġdid tistgħu tagħmlu l-istatwi. Fit-Testament il-ġdid illum il-ġurnata Kristu m'għandu bżonn post biex ifittex u jsibek, imma Kristu se jsib lilek fejn int. Alleluja, mar fik. Sewwa, importanti li inti ma jkollokx idoli u statwi hawn ġej. Alleluja. U le, bħala Kristjani ma nagħmlu statwi immuhom u nadorawhom għax iskrittura hija kontra dak l-affarijiet, meta speċjalment jiena u inti ngħidu li aħna nadoraw Alla ħaj. Amen. Halleluja. Imma dak tal-im ieħor imma semmejtulkom ħarira. Ismgħu x'ħajjed, vers 2. U intom min naħa tagħkom ma tagħmlu ebda patt ma' nies din l-art li għandkom tkissru l-art tagħhom, imma intom ma smajtux minn kliemi. Forsi il-mulej ma għalekx mur kisser statwa, imma jissa għalek iqaf pejjeb. Mbagħad wara ftit, għax ma qed naqta' nifsi, mulej fejjaqni. Iqaf tmur ċertu postijiet. Il-lallu passer x'inqalali, x'baw xata tlajt, kont ma' ħabib tiegħi, kellu d-droga fuq u waqfuna il-polizija sabu la droga fuq u ħeltan kajjem jew. Kien ilu jgħidlek il-mulej biex ma tagħmilx iktar miegħu u ma tagħmilx iktar magħha? X'għamilt? Issa, sa x'ħad tagħmel? Issa ħadd iċħad il-Kristu? Sewwa, imma intom ma smajtux minn kliemi u waraw x'għamiltu. Qudiemkom u issa ngħidilkom ma nkeċċihomx minn qudiemkom u tibqgħu u jibqgħu ma' ġniebkom u għallathom ikululkom ta' xibka. Smajtuh ix-xewk minn fejn ġie aħwa? Ftakar li Pawlu kien mitħla ma' din l-iskrittura, ftakar Pawlu ma kienx jaqra Testament ġdid, Dawn huma l-kotba li Pawlu kien kontinwament jaqra. U kien jaf xi jfisser sewwa li jkollok xewka fil-ħajja tiegħek. Tfisser, u mbagħad Pawlu Pawlu spjega persekuzzjoni tajjir, diffiċli qed jagħmlu ili diffiċli biex nippredika l-Vanġelu. Sewwa, issa hawn min jidħol f'xewk minħabba diżubbidjenza. Però wkoll hawn min jidħol f'xewk minħabba l-obbedjenza għax qed jippredika l-Vanġelu. Però qod attent, għax jekk tidħol f'xewka li dħalt int għaliha b'da diżobbedjenza, ħajkollok ħadbati int. Imma jekk inti jiġu jduruk ċertu xewk minħabba l-predikajt il-Vanġelu, l-grazzja tal-Alla tkun fuqek u l-glorja, l-Ispiritu tal-glorja jibqa' fuqek. Halleluja. Amen nażel saħwa? Jiġifieri, dan aħna x'qed nitalmu llum, qed nitalmu bl-aktar mod ċar li x-xewka m'għandax taqsam xejn ma' mart. Alla jridek infejja. Alla jrid li inti tfiq minn kull marda. Halleluja. Għax hemmhekk tidher il-glorja tiegħu. Fil-ktib tas-Salmi 34 vers 19, il-Bibja tgħidlek, bl-Ingliż ħanaraħilek, tgħidlek the afflictions of a righteous man are many, but the Lord delivers him out of them all. Sewwa, jiġifieri vera jkollok il-persekuzzjonijiet, vera jkollok id-diffikultajiet, imma Alla jeħilsek mill-ħsarat kollha li jiġu kontra tiegħek, halleluja. Kbar huma l-ħsarat tar-raġel sewwa. Iżda minnhom kollha, kulħadd jgħid kollha jeħilsu l-mulej. Grazzi Ġesu li kbar huma l-ħsarat li mulej li huma tiegħi li kienu li ġew kontra tiegħi. Iżda int mulej qaddis u Alla tal-eżerċiti, Jexxua ħamaxija, inti teħlisni minnhom kollha mulej qaddis.
Halleluja. Taf kemm il-darba Pawlu jitkellem kif Alla ħelsu minn ħafna affarijiet. Amħabba l-ħin ma nistax nidħol fuqha. Imma forsi nagħmlu parti 4 darba oħra, part 4. Għaw minnkom ġad tidu part 4? Halleluja, praise God. Xed nitalmu llum aħwa li aħna għaliex għandna minna dan is-suġġett, għaliex itkellimna fuq dan is-suġġett. Number 1 bdejna, number 1 nafu li Alla jrid ifejjek. Li l-mart ma jiġi qatt minn Alla. Li Alla huwa tajjeb. Li Kristu Ġesu ħal-mart kollu tiegħek fuq. It-tieni ħaġa li importanti tiftakar mill-lezzjoni tal-lum hija di. Li oqgħod attent li għax Alla ta' don lil kull wieħed minnkom. U għaliex tajulek? Apparti li jħobbok, imma tajulek biex tibni l-Knisja. Mhux biex tneffaħ lilek. Oqgħod attent għax jista' jkun li issa d-don tiegħek tant qed taraħ jopera, ħanejlek aħwa, ħafna nistalla li kien hemm żmien fejn id-don vera kienet jaħdem għall-bini tal-Knisja. Illum minħabba gburija li ħallew iż-żerrija tal-gburija tiġġermina fihom, id-don sar it-telfin tagħhom stess. Jekk ma jindimux. Għodu attenti. Kantanti. Kemm kien hawn kantanti, praise and worship leaders? Id-don tiegħek. Mhux m'hemm dan mhux praise and worship leader biss tista' tkun kwalinkwa ministru, tista' tgħid qed nirranġa s-siġġiet. U tant tagħmilhom tajjeb li mbagħad tispiċċa qgħod attent għax jiena l-aħjar wieħed li nagħmel s-siġġiet hawn ġie. Ġifieri tista' don. Qgħod attent, Alla lilek tak don jew doni. Kulħadd għandu don żgur. U imma użaħ dejjem, titkabbarx, ibqa' umli, u make sure li d-don li Alla tak qed tibni l-ġisem ta' Kristu. Mhux tipprova tfarrak il-ġisem ta' Kristu, jew tfarrak xi ħuk jew oħtok, jew tfarrak il-pastor jew il-mara tiegħu. Ħanilkom ħaġa aħwa. Jiena deġed ngħidilkom, l-ebda arma msawra kontra tiegħi mija qatt ħatirnexxi fis-sem Ġesu Kristu. Għax apparti li mażul minn Alla, jiena f'sensija biżejjed li ħanibqa' f'Alla u fi Kristu Ġesu, u anke jekk l-għadu jkollu jġiblu rusmata xew kontra tiegħi, il-grazzja tal-Alla u l-qawwa tiegħu taħlisni minn kull ħaġa li l-għadu jipprova jġibni. Naf, ħanejdilkom ħaġa, il-proċess mhux dejjem sabiħ. Imma jekk taddih batitudini qaddisa, toħroġ tleq. U toħroġ iktar qawwi bil-qawwa tal-Alla fuqek. Halleluja. Amen. Gloria lil Mulej. Grazzi Ġesu. Ejja mbaxxu rasna ħwa. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy God. Give me some soft music, brothers. Illum inti qiegħed hawn u żgur minn dak kollu li jiena għed bil-grazzja tal-Mulej. Xi ħaġa kienet għalik, żgur. Xi ħaġa kienet għalik. Qarbel qalbek. Number 1, int salvat. Int vera ta' Kristu. Jew għadek m'intix ċert jekk intix ta' Kristu. M'hemmx part-time Christians fis-saltna, jew vera ta' Kristu, jew m'intix. Għalkemm nemmen li hawn min jagħmel reċta tajba. Imma ma dik ir-reċta ja ta' staġun biss. X'imbagħad jibda joħorġu l-kuluri vera. Imma jekk inti m'intix ta' Kristu, għamel deċiżjoni minn qalbek illum. Kun vera tal-Mulej. Kun vera tal-Mulej. Tgħid xejn. Aħwa jekk tippermettuli min għandu jinkwita fuqha, inkwita id-dinja magħha and move on. Min m'għandux għalfejn jinkwita magħha fuqha, tinkwita xejn. Però meta xi ħadd jagħmel il-veru kontra tiegħi, ħafna drabi jiena niskopri. U mhux għax bil-fors dejjem xi ħadd jgħidli għalkemm għandhom jgħiduli meta xi ħadd jagħmel il-veru kontra tiegħi. Għandhom jgħiduli għax il-lejjaltà hija lejl passer mhux lejn ħadd ieħor. Imma apparti minn hekk, taf li jiena jkolli kliem u ħolm soprannaturali u l-mara tiegħi iktar. Alla jkellima bid-dettall il-Marjella. This is a supernatural church. Please, for your own sake,
Remain humble. Jekk xi ħadd dejqek, mur kellem lilu. Bħalma tkun kapaċi titkellem fuq, mur kellem lilu dirett. Hemmhekk jidher il-Kristjaneżmu. Għax inti billi nmor tgħid xi ħaġa fuq ħuk jew aħtok. Fejn werrejt il-Kristjaneżmu tiegħek in? Qgħod attent biex ma tispiċċax iġġorr il-virus. Jew nkella timrad bil-istess virus, jew nkella tkun carrier imma tmarrad il-ħadd ieħor. Għodu attenti. Kristu ġej għall-Knisja qaddisa u glorjuża. U lilna moħħu għajnejh fuqi u fuqek. Id-dinja dawk li mhumiex Kristjani mhumiex tiegħu, inti tiegħu. Moħħu fik. U mhux qiegħed moħħu fik biex ikkissrek, ma fuq moħħu fik biex jara li inti ħadkum miegħu fil-glorja. Halleluja. Grazzi Ġesu. Jekk inti llum jataw għall-ewwel darba u tgħid li pastor jiena verament illum nixtieq nagħmel deċiżjoni minn qalbi u nagħti ħajti lil Kristu. Jekk dil persuna hija inti hawn xi ħadd li inti kapaċi tgħid jiena pastor nagħti ħajti lil Ġesu Kristu llum għall-ewwel darba li jdejk. Hawn xi ħadd għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek lil Kristu Ġesu. Olli jdejk. Jekk inti għadek m'intix, thank you. Jekk inti għadek m'intix salvat, jew jekk tmut illum, inċert li inti ħad tmur il-ġenna. ċert li inti jekk tmur llum tmur il-ġenna. Taf li tista' tkun ċert? Tista' tkun ċert. Billi inti tagħmel Ġesu is-Sid u s-Salvatur tiegħek. Għaw xi ħadd jixtieq ikun ċert, jgħid li pasta jiena nixtieq nkun ċert li jiena vera ta' Ġesu u li jiena d-nubieti maħfura u millum nkun nirċievi t-twelid minn ġdid u ismi nkiteb fi ktib tal-ħajja. Jekk inti dan il-persuna li dejk. Għaw xi ħadd għallew tnejn min-nies, għaw xi ħadd ieħor illum, grazzi Ġesu, għaw xi ħadd ieħor jixtieq jagħti ħajt il-Kristu, grazzi malej. It-tieni, tgħid li pasta jiena nemmen f'Ġesu, però dbiet mill-mulej. Mhux qed nimxi mal-mulej kif suppost. Dbiet mill-mulej. Ħallejt id-dnub jaħkimni. Jekk dal-persuna hija inti, forsi għandek bżonn taħfer. Għandek bżonn tirritorna xi ħaġa. Għandek bżonn, ma nafx, tieqaf tmur postijiet li l-Ispirtu Santu ilu jgħidlek ieqaf tmur hemm. Imma xorta għamilt li tridin. Jew ieqaf ħu dik il-ħaġa u xorta qbajt toħodha. Ieqaf ara dak il-film u xorta qbajt tarah. X'ilmule, x'qed jgħidlek Spiritu Santu, x'qed jgħidlek? U xi bqajt tagħmel inti dak li għalek biex tagħmel u inti għadek ma għamiltux. Għajni tolbu talba flimkien minn qalbek. Għal dawk li għalejtu jdejkom, dit talba jda minn qalbek, ejda minn fommok biex tisma' lilek nifsek u rrifletti l-klim li ħanajdu flimkien. Kulħadd ibaxxi rasu. Ejdi talba warajja. Abba missien. Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Minajrek mulej, jien ma nistax insalva. Ma nistax insalva bit-tajjeb tiegħi, jew biex nuri kemm jiena tajjeb jien, għax jiena midneb mulej. U għandi bżonn il-ħnina tiegħek u l-grazzja tiegħek. Illum naraf li inti biss tista' salvani Ġesu. Int l-unika salvatur. Salvani mulej. Ejja f'qalbi. Poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Aħsilni bid-demm mażis ta' Ġesu Kristu. U imlini bl-Ispirtu Santu. Għatini qalb ġenwina għalik mulej. Għatini jaċċu ġuħ għalik mulej. U nitolbok mulej. Invadini fl-Ispirtu tiegħi. Invadini bil-preżenza tiegħek. U għajni ħalli nkun il-persuna li inti tixtieqni nkun għal-glorja tiegħek. Mulej, nemmen li inti salvajtni. Mhux bl-opri tiegħi għax jiena tajjeb, imma bil-grazzja tiegħek jien salvat. U issa stess, għamel li bil-grazzja tiegħek jiena nkompli nikber, nissaħħaħ u nkun il-persuna li tridni nkun. Jien mulej nixtieq imwettaq il-pjan tiegħek li għandek f'ħajti. Sakemm intom fuq din l-art u sakemm inti ssejjaħ li biex inkun miegħek fil-glorja. Naħfer lil min weġġani u nitlob
għal dawk li weġġawni mulej u li waqgħu vittmi fidejn ix-xitan. Aħfrilhom, berikom u għatihom il-grazzja li kollhom indema ġenwina minn qalbu. Ningrazzjak mulej. Lilek il-glorja, tifħir u nur fis-sem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Ejja nqumu għanżisa ħawatu ċabċipa kbira lil mulej. Halleluja. Jekk inti għandek bżonn fejqan